Konfermata fl-appell kawża oħra tal-Ibel miftuħa u mirbuħa mit-Chief of Staff tal-Prim-Ministru Keith Kembri kontra l-Gazzetta The Malta Independent. Il-kas kien dwar artiklu l-Gazzetta publikat f'Mejju ta' 3 snin ilu taħt it-titlu Panama Papers HSBC Investigation Expected into Alleged Fraudulent Documents Vouching for Keith Kembri and Malcolm Sherry u li ġib publikat ukoll fuq is-sit tal-Gazzetta. L-artiklu kien allega li kienet għaddejja investigazzjoni fil-bank HSBC dwar dokumenti foloz li involvu il-kumpanija Casco u ddim l-ewwel qorti kien ingħat li l-artiklu kien mibni fuq artiklu ieħor ippubblikat jumejn qabel fuq is-sit ta' Defni Caruana Galizja. Il-qorti tal-appell li konfermat li kif sabet l-ewwel qorti, Pier Portelli li dak iż-żmien kien wieħed mill-edituri, kien marraf li dak allegat fuq il-blok ta' Caruana Galizja kien żbaljat. U għalhekk ma kien hemm xejn fraudolenti minnaħa ta' Kembri. Minkejja li minkiteb l-artiklu ma identifikax ruħu, il-qorti semmet li kien Portelli li jagħmel kuntatt mal-uffiċjal tal-bank u b'mod konvenjenti għażel li jħalli barra l-informazzjoni li natatlu. Il-qorti tal-appell qalet li jirriżulta ċar li l-intenzjoni tal-artikolist kienet li tenni l-allegazzjonijiet kontra Kembri li uża dokumentazzjoni falsifikata meta Portelli kien diġà marraf li dan ma kienx minnu. Żiedet innota li għalkemm fl-artiklu semmew li l-HSBC kienet jagħmel investigazzjoni, mixjieda ħareġ l-uniku investigazzjoni li saret kienet dwar l-iżbal amministrattiv. Għal aktar minn darba ngħat li l-investigazzjoni fuq frodi qatt ma saret mill-bank u ġi sostnut li l-verifiki li saru u li ġew imqanqla fl-artiklu fuq il-blog ta' Caruana Galizja twaffqu mill-ewwel għax ir-riżulta li d-dokumenti kienu awtentiċi. Il-qorti tal-appell li preseduta mill-imħallef Joanne Vella Kuxkiri ċaħdet l-appell tal-Gazzetta u tenniet li taqbel mal-ewwel qorti li rriżultala l-intenzjoni ċara li konxjament titħalla informazzjoni barra mill-artiklu b'mod malizzjuż. Fl-istess waqt ħallew kummenti li belluzi u malafamanti kontra Kembri li kienu intizi biex jagħmlu ħsara lir-reputazzjoni tiegħu fuq l-internet li huwa mezz li l-impatt tiegħu huwa ferm akbar minn sempliċi gazzetta. Qalet li fil-waqt li kulħadd għandu jkollu l-libertà li jesprimi ruħu skont il-prinċipju tal-libertà tal-espressjoni, minnaħa l-oħra ħadd ma jista' jħammeċ ir-reputazzjoni tan-nies bla ebda bażi fattwali u jippretendi li ma jkun hemm ebda sanzjoni kontra dan l-aġir. Saħqet li l-attitudni ta' bosta li l-ewwel ħammeċ imbagħad naraw hija attitudni deplorevoli u mhux sanċita mill-liġi. Għal daqstant, il-qorti tal-appell ikkonfermat is-sentenza u d-danni li jlaħqu l-5,000 euro favur Kembri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.